Verament struttura impressjonanti ftit metri biss il-bot mill-mitjar ta' ħalluqa. Ġibjun li nbena aktar minn 100 sena ilu u li jesa aktar minn 45 miljun litru ta' ilma li bħalissa qiegħed fil-proċess ta' manutenzjoni u restawr sabiex ikun jista' jerġa' jibda jintuża għal ħażna tal-ilma f'każ li jkun hemm nuqqas fil-provvista. Kif spjegalna Sigmund Galja, wieħed mill-inġiniera li qed jaħdem fuq dan il-proġett. Dan il-ġibjun għadbitata ħajforma parti mis-sistema ta' riservi tal-Korporazzjoni ta' Servizzi tal-Ilma, tal-Water Services Corporation. L-iskop huwa li ġibjun li mhux jintuża nkunu sew nimlewh bl-ilma biex jekk ikunna problema ta' produzzjoni l-ilma li jkun qiegħed miżmum ġo dan ir-riserva jissupplix il-konsumatur u allura jkun għala xi ħaġa il-konsumatur ma jkunx affettwat bis-supply tal-ilma, bil-provviżjoni tal-ilma. Dan ix-xogħol qed isir mill-Korporazzjoni tas-Servizzi tal-Ilma u mistenniju ftit aktar minn sena. Il-proġett huwa stmat li jieħu sena u nofs, però sarattanti għadhom qed isiru l-istudju biex naraw xi problemi għandu u kif nistgħu nittekilaw il-problemi li għandu biex jintuża. L-istruttura hija waħda sabiħa ferm estetikament, iżda aktar minn hekk issa se tkun qed tiġi utilizzata propju għal dak li oriġinarjament inbniet għalih aktar minn seklu ilu.